Jien niftakar ġifieri konna namlu xwabel mill-linjam li nsib, namlu l-out, il-vleġeġ per eżempju, tifhem. Konna nilabu, ġiri anki tal-gwerra konna nilabu, ngħidu sma' ħanamlu gwerra kontra gruppi ieħor. Ingaraw il-ġebel letteralment per eżempju, u biftehim ġifieri ngħidu sma' stibt fil-ħodu se nagħmlu gwerra nagħmlu mod. Konna nilabu ħafna tal-cowboys, tifhem, Indjani, insomma. Int min kont tkun cowboys jew l-Indjani? Ma niftakarx eżatt, ġifieri għax ġeneralment iktar niġru, mbagħad tal-cowboys l-Indjani kienet tiġġirja najtu ta' parsin l-Indjani, blajta tal-Indjani, per eżempju, hekk qed tifhem, ġifieri konna nilabu, jekk ħammur iktar u iktar lura terġa' iktar ma konna tfal niftakar. Konna nsibu pakketti ta' sigaretti mormin. U konna naqtulhom il-cover tagħhom, u mbagħad ikollna nfadluhom u nilabu wiċċu ġejjen għalihom. Ġifieri, jien niftakar kien hawn Trickets, Aristocratic, Workman. X'inhuma daw? Ditti tal-sigaretti? Sigaretti, ditti tal-sigaretti. Ġifieri u kienu kollhom stampi sbieħ, ġifieri għalina tfal. Ta' ma kienx hawn biex telab, ma kienx hawn ma nasibx kien hawn xi toys. Jew xi ħadd se jagħmlu birthday party jew xi ħaġa bħallum ta' ġifieri. Daw kienu ġifieri. Allura konna insomma għalina kienet tkun logħba dik u Xiex ġemmaw il-pakketti ta' sigaretti. Naqtawlhom il-face tagħhom għax il-kaxxa tal-pakkett ta' sigaretti fiha ġiex naħat u l-ġnub. Sewa. Ma ta' quddiem kien ikollha l-stampa. Sewa. Mux bħal tal-lum, jidirlum kull ma jkollok l-isem tal-Rotmans per eżempju, ma dak iż-żmien kienu jkunu bistampa propja, tifhem. Allora konna naqtawhom per eżempju nġammawhom mbagħad fehim tiltaqa' ma' tifel ieħor tgħidlu nilagħbu għal tnejn jew għal tlieta, tagħmlu tlieta kull wieħed jollihom hekk jifflikjhom u l-ieħor jgħid wiċċ jew ġejjen. Umbastrom kif jiġu għat jirbaħu għek. Ġiri huwa il-verżjoni aħna kellna l-pogs li kienet ċaġa simili, il-boċċi li kienu ċaġa simili, li inti taħsen ċertu ammont ta' xi ħaġa u mbagħad noqogħdu u ssir isa l-valuta, issir di jkun għodu nilabu għal-valuta. Konna nilabu xixu, logħba esa ma nafx nagħmlu nsemmilek ma biċċa njama żgħira x-xixu u injam oħra biex t-xutja bieħ, bħal meta emma ġaqt tilab il-kriket. Flok għandek ballun għandek. Intajt kif kienet eżatt, imma tajt kem kienet logħba ġifieri akkanita. Ripple height. U jisa tipu ta' baseball imma injama dak li għatizom u titfawlu injama oħra? Lew l-ħor jitfalu per eżempju x-xixu l-ħor jittajru per eżempju, għattifem bil-injama. Ġulin sabilna stampa ta' x-xixu, x-xixu dik. Xalih, dik għara, jek tati daqqatajn. Dawk iż-żewġ it-tfalet jilabu x-xixu. Inkredibli kemm fil-xajjena li niftakar. Bit-ċirku konna nilabu, nsibu xi ċirku xi rota ta' xi prem antika u nagħmlu la biċċa xi ħaġa biċċa ħadida li tista' timbotta biha, nixxejpjawla pereżempju mbagħad bħal furkettun fiha biex nistgħu niġru biha, tifhem affarijiet hekk. Kontu tkunu inventivi u sibu mezz li tiddevertu. Bħala tfażżar kulħadd kienu jivvintaw, mhux borna biss tab għaxet li ma Malta kollha dak iż-żminijiet kienu xi ħaġa komuni din. Li però ninnota hawnhekk huwa illi f'dik l-età tiskanta kemm it-tfal jitalmu. Għaliex? Fl-età tajt? L-età żgħira li jilabu fl-imkien it-tfal mhux taħt is-supervision tal-ġenituri. Għax daqt nitkellmu fuq żmien, familji kbar. Allura għandek l-omm id-dar, ir-raġel mar jaħdem. Il-familja hemm 6 tfal pereżempju, 8 ġieli, jekk mhux 10 ġieli ikunu insomma issa. Allora, s-subin speċenti ħorġu jilabu barra, u they venture out, ma jibqux fit-triq tagħhom biss, anke jmorru lilin minn hemm. Mela qed nilabu konna nkunu
mhux taħt is-supervision tal-ġenituri u ta' xi ħadd kbir. Issa dik tgħaddi mill-esperjenza inti fejn tibda titgħallem tiddeċidi għal rasek, tiddeċidi x'inhu riskjus ħafna, x'mhuwiex riskjus ħafna, kif tassessja l-karattri ta' dak li jkun tgħid dana tifel kattif, tgħid tifel qalbu tajba. Daw l-esperjenza naħseb jiena illum it-tfal ma jistux jgħaddu minnha għax meta jkunu qegħdin jidabu taħt fejn nafin ġo ġim jew xi istituzzjoni oħra taħt is-supervision tal-kbarat l-imġiba tagħhom mhix free, allura jkun hemm din restrizzjoni. U taħseb li tiżviluppa iktar ċertu tip ta' karatteristiċi jew ħiliet? Tiżviluppa l-personalità. Tisviluppa l-personalità. All round tiżviluppa. Tiżviluppa iktar malajr. Ħafna iktar malajr iktar. U tinsix ta' ma tkun żgħir il-bniedem iktar ma jkollu ikun iktar kreattiv, għalja jkun għandek żgħir, illum dik naħseb li intilfet jiena. Mela, tlaqna?